L-intraprenditorjat huwa fattur ewlieni fl-ekonomija u tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Għaldaqstant biex jippremja lil dawk l-intraprendituri li fl-aħħar sena wettqu ħidma sewja fil-qasam tagħhom tħabbret it-tielet edizzjoni tal-Malta's Best Entrepreneur of the Year Awards, avveniment bit-tema Committed to Building a Better Working World. David Dingley fisem il-Malta Business Review li qed torganizza dan l-avveniment sostna li fis-suq dinamiku tal-lum l-intraprendituri m'għandhomx għażla ħlief li jkunu innovattivi u janalizzaw it-tendenzi tas-swieq bil-quddiem. Tenna li dawn għandhom ikunu mħeġġa biex ikomplu f'ħidmietom sabiex jiskopru possibilitajiet ġodda. Għaldaqstant inħasset il-ħtieġa ta' dawn l-awards biex l-aqwa intraprendituri jkunu identifikati u premjati għal viżjoni u x-xogħol tagħhom. Dan biex inħoloq futur aħjar f'pajjiżna u jkunu l-mutur għad tkabbir ekonomiku. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera nnota li dawn l-awards ifakruna fadd ta' opportunitajiet li Malta toffri fadd ta' setturi, bżieda partikolari rreġistrata fil-proprjetà, l-agrikoltura u s-sajd, beħ bl-ingrossa u bl-imnut u fis-settur tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni. Għaldaqstant tenna l-appoġġ għall-inizjattivi bħal dawn hekk kif il-Gvern irid iħeġġeġ etika ta' governanza tajba, valuri u l-aqwa prattiċi timmaniġġjar biex dawn l-intraprendituri ikunu premjati tal-kontribut tagħhom. Dan l-avveniment se jittella nhar il-ġimgħa 10 ta' Lulju.